F'Malta din is-sena tneħew 95 tunnellata ta' speċi ta' pjanti aljeni. Dan qalu l-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia meta nida strateġija nazzjonali maħsuba biex tħares il-biodiversità f'pajjiżna. Il-Ministru Farrugia spjega li Malta hija vulnerabbli ħafna l-invażjoni minn organizmi aljeni minħabba li hija gżira. Għalhekk sar ħafna xogħol sabiex jitneħħew dawn l-ispeċi eżistenti f'pajjiżna. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi Michel Piccinino spjegat kif din l-istrateġija se twassal għal inqas telf tal-biodiversità. Għalhekk l-awtorità f'dawn l-aħħar xhur ippreparatu ħejjiet strateġija biex tipprevjeni u anke timmitiga impatti li ġejjin minn dawn l-ispeċi. Il-Ministru Farrugia spjega li l-ispeċi aljeni huma fost l-akbar teddida l-ambjent Malti u ringrazzja lill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi għall-ħidma bla waqfin tagħha fit-tfassil ta' din l-istrateġija. Da qed nagħmlu fuq żewġ skali. L-ewwel waħda hija li jitneħħew minn diversi postijiet l-ispeċi aljeni invażivi il ħafna drabi jfixklu l-ispeċi indiġeni ġifi dawk lokali, imma wkoll kampanja ta' informazzjoni biex bekk ninformaw lill-poplu ġenerali imma wkoll l-stakeholders biex dawk l-ispeċi aljeni invażivi li nġiebu fil-passat fil-futur ma jagħmlux dan. Il-Ministru temm appell lill-poplu Malti għal kooperazzjoni mal-awtoritajiet biex flimkien inkomplu nissalvagwardjaw l-ambjent li ngħixu fih.